Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli xejnet l-allegazzjoni mhux ibbażata fuq il-fatti li qed tagħmel l-Oppożizzjoni meta qalet li l-interkonnektor ta' dawl bejn Malta u Sqallija tabba żejjed. Din l-allegazzjoni tennet f'mistoqsija lil Midja Nazzjonalista għamlet lil Ministru Dalli fit-tmiem attività li fiha ġiet inawgurata estensjoni tal-Park ta' San Clement f'Ħażabar. Il-Ministru wieġbed b'mod ċar u bil-fatti f'idejha. Hija spjegat dak li għal perjodu stabilit l-interkonnektor jiflaħ jieħu fuqu ħafna aktar kurrent milli normalment jieħu. Hija akkużat li l-Oppożizzjoni li qed taġixxi politika malizzjuża maħsuba biex timmina x-xogħol tal-Eni Malta u tal-ħaddiema tagħha. L-interkonnektor tagħna għandu rating ta' 225 megawatts fix-xitwa f'dik li tissejjaħ Continuous Winter Rating. Però l-interkonnektor tagħna jista' jitabba anki sa 350 megawatts għal temp qasir ta' madwar siegħa. Dejjem jekk it-temperaturi jinżammu taħt kontroll kif dejjem sar. Fil-fatt jekk taraw il-figuri li ġew ippubblikati anke mid-Deputat Nazzjonalista Mark Antony Sammut, fl-ebda ħin ma kenna l-interkonnektor overloaded kif ipprova jimplika id-Deputat Nazzjonalista. Aktar u aktar għaliex inti kellek ukoll l-overload protector li fl-ebda ħin ma ġie triggered jew daħal fis-seħħ. U allura għal darb'oħra xejn ġdid għandna Oppożizzjoni Nazzjonalista li qed tagħmel politika malizzjuża sempliċement biex timmina x-xogħol tal-Eni Malta u l-ħaddiema tagħha. U ħsara momentarja fl-interkonnektor li seħħet waqt il-maltempata tal-ġimgħa l-oħra illi matula bħala proċedura il-ħażna tal-gas tal-impjant il-ġdid f'Delimara ma kienx possibbli li tibqa' sorġuta fil-port, l-Oppożizzjoni saħansitra nfexxet tajjar lil ħaddiema tal-Eni Malta illi waqt l-istess maltempata kbira li laqtet lil pajjiż assiguraw mill-ġdid provvista tal-elettriku fi żmien qasir. It-tlieta fil-Parlament wara stqarrijiet tal-Oppożizzjoni fosthom id-Deputat Nazzjonalista u wieħed mill-aspiranti tal-establishment fl-eqel ta' aktar ġlied fil-Partit Nazzjonalista Mark Antony Sammut, il-Ministru Dalli esprimiet il-fiduċja tal-Gvern fil-ħaddiema tal-Eni Malta. Jiena minn hawnhekk insellem lit-tim kollu tal-Eni Malta għaliex kontrarjament tal-onorevoli kollega mhux se ngħajjarhom pupazzi għax hekk għajjartuhom lill-ħaddiema tal-Eni Malta pupazzi. U mbagħad meta ġibdulek l-attenzjoni provajt tibdilha. Aħna kontenti bil-ħaddiema tal-Eni Malta għaliex bis-saħħa tagħhom konna sitwazzjoni fejn jekk żviluppat ħsara fin-naħa ta' Raguża bis-saħħa tal-ħaddiema tagħna irnexxielhom jagħtu l-provvista tal-elettriku lil pajjiż f'temp ta' siegħa u nofs.